Kien propju hawnhekk li għal-ħabta tal-5:30 fi Triq Assunta fil-Marsa mara ta' bdiet tidħol fid-djar tan-nies. Fil-fatt bdiet titlob għal xi ilma, toilet paper u anke xiekel. Sakemm in-nies ġabula l-affarijiet li bdiet titlob hija anki saħansitra serqet sa 80 euro minn kartiera ta' waħda mara anzjana. F'każi oħra tentattiv tagħha ma kienx suċċess. Il-mara ppreżentat ruħha bħala waħda li qed tiġbor flus għal tifel li tibati bil-marda tal-kanċer. Kienet libsa flokk aħmar għal sit iswed, tag kellha ritratt tat-tifel, file u handbag fida. Wara li ħabtet il-bibinija u rid stampa tat-tifel u saqsi tal-flus sabiex tingħata l-kura għal din il-marda. Ġiet ħabbat li l-bib u għattila min għalt li jien ftaħt u għattax għandek bżonn għalt li jiena ta' TVM. Għalt li biex niġbor għal-kanser għalt li għandi di litra, għalt li għandi tal-baby, għalt li għandu kanser mir rasu sa' saqajh. Għattila orrajt għattila saħantik xaħġa. Għalt li għalt nibat l-ek l-ċivuta, għalt li minna naħdok il-numru tal-bib u l-indirizz, għattila okej. U desti telqet. Mar oħra tagħti deskrizzjoni simili. Ħriġtu għalt li oritni karta, għalt li dim it-TVM. Għalt li għaxet jiġbal dit-tarbija, tratta tarbija, li għandu kanser f'rasu. Għattila orrajt ħammur nġiblek il-ħafri. U mor ġibtila tajta xaħġa u sadattant għalt li nisportan nidħol nikteb l-indirizz sewwa ġewwa li tħol jiena. Bat kif kienet ġewwa għalt li m'għandekx naqra il-mu, tajta tat-silma. U bat għalt li m'għandekx naqra tixju jew toilet paper, għalt li ħabba mnieħri, ħaġġaj tajta. Josephine Buzutti l-anzjana ta' 75 sena spiċċat vittma. Jiena ġiet għalt li tini xi ħaġa għal din tarbija. Batira tela 5 nistantik. Ħuxtu 20 mill-portmori u ta' 30 l-bqija, ta' l-bqija, 15. U bat għalt li tini ta' silma għalt li. U jimbot nġibla l-ilma, bat reġat għalt li tini biex tajtu li paper. U ġebtila. U dak il-flus ħajtom għax l-estet il-flus tal-bajt. U l-estet il-dak ħallitom ebda fuq il-mejda ek, kienu ħdajja u koll. Fetħit li l-portmoni u ħadet li l-ħraj. Ġifieri sakemm mort fil-kċina, fetħitlek il-portmoni? U ħadet li 80. U sakemm il-ħadd ħarix ħdejja laħqet telqet mid-dar? Mhux mill-ewwel, meta x'qadet bil-qiegħda fuq salott. U kien hemm il-portmoni ma ġebba. U ħadetu. Ħadet li l-flus. Għansa ma ħadet lix dik li tiġbet il-flus ukoll. Ġifieri ġibditlek il-flus telqet u inti dak il-ħin ovvjament m'għandunajx. L-ewwel telqet xinġet ħdejja biex tgħid li paper. Unbat għalt li thank you u telqet. Unbat xi waslet naqra lem ħarbet tiġri. Tagħti wkoll deskrizzjoni ta' din il-mara. Irqiqa xara iswed u lajja twila waqgħet qasira tan-nofs. Ħwejja flokk aħmar u qagħdet iswed. Samranija bjonda. La, mhux bajda le, naqra samra. Samra. Intant One News irnexxielu jikseb filmat ta' mara li tixbaħ ħafna deskrizzjoni li taw in-nies li kienu fuq il-post. Fil-fatt il-filmat jindika l-istess ħin li fih saret is-serqa u serqiet oħra intenzjonati li ma rnexxewx. Kull min għandu xi ħiel dwar din il-mara għandu jirrapporta minnu fih lill-pulizija.